Il-kandidat laburista għall-elezzjonijiet Ewropej Cyrus Engerer ma jaqbilx ma dak li qal il-President tas-Soċjalisti fil-Parlament Ewropew Hannes Swoboda meta sostna illi l-bejħ ta' ċittadinanza imur kontra l-valuri Ewropej. Engerer sostna dan meta il-bieraħ kien mistieden flimkien ma' Teris Komodini Kakija u Arnold Cassola għal programm.net fuq Net Television. Fil-fatt Swoboda qal li din l-iskema tmur kontra il-valuri Ewropej. Mistoqsija qasira. Taqbel iva jew le? ċipru, l-Awstrija, għandek ħafna pajjiżi. Qed nitkellmu fuq li qal Swoboda u Ma naqbilx li din tmur kontra l-valuri Ewropej. Ir-reazzjonijiet ibsin ta' Hannes Swoboda ħarġu f'pubblikazzjoni ta' numru ta' opinjonijiet miġbura miċ-Ċentru Ewropew għall-Istudji Avvanzati Robert Schuman fiħdan l-European University Institute. Iżda minkejja din il-kritika diretta meta kien qed jitkellem il-ħadd fil-Ħamrun, il-Prim Ministru Joseph Muscat għażel li jinjora l kollox il-kummenti ta' Swoboda li ġew kwotati fil-medja lokali. Matul il-programm.net, Cyrus Engerer ġie mistoqsi direttament jekk jaqbilx ma' Swoboda fuq il-fatt li l-proposta laburista dwar iċ-ċittadinanza tkisser il-valuri Ewropej. Cyrus Engerer iwieġeb le bla tlaqliq. Swoboda qed jgħid ukoll illi jekk issa noħolqu ċ-ċittadinanza għal min hu privileġġjat u għandu l-flus, inkunu qed noħolqu sitwazzjoni ta' diskriminazzjoni. Dan isostni l-kap tas-Soċjalisti Ewropej imur kontra liġi tal-Unjoni Ewropea. Fil-bidu tal-programm, Engerer prova jiddefendi l-mossa tal-Gvern ta' Muscat billi ġab l-iskuża li l-Gvern kien entużjasti żejjed fil-bidu tal-leġislatura. Cyrus Engerer qal ukoll li fil-bidu u wkoll kellu ċertu dubji dwar il-bejħ ta' ċittadinanza, iżda issa qed jappoġġja din l-iskema li ħoloq Joseph Muscat. Dan minkejja qabel l-elezzjoni qatt ma semmit fil-programm elettorali laburista. Proposta li għall-ewwel ovvjament għandek ċerti dubju li għanqlet anka li però mbagħad meta tara l-mod kif taħdem u l-mod speċjalment kif inbidlet, proposta li ma nistax ma naqbilx magħha. Fl-istess programm kemm Teris Komodini Kakija kif ukoll Arnold Cassola baqgħu jinsistu li l-Maltin huma kontra l-bejħ taċ-ċittadinanza, filwaqt li Cyrus Engerer baqa' jargumenta bil-kontra.